L-appell tal-Maġistrat Joe Mifsud li għandhom jiżdiedu l-pieni għal dawk misjuba ħatja ta' korruzzjoni fl-isport għajjem reazzjoni fid-dinja sportiva. B'ħafna jaqblu ma' dan is-suġġeriment bilan li tkun miġġielda pjaga li qed timmina l-isport mhux biss f'pajjiżna iżda anke b'mod internazzjonali. Meta f'sentenza jibsa kien qed jibgħat sentejn ħabs lil raġel involut f'attentat ta' tixħim tal-logħba tat-tim nazzjonali ta' taħt il-21 sena, il-Maġistrat qal li filwaqt li jħraxu l-multi kull min jinqabad fatt ta' tixħim fl-isport ma jkunx jista' jersaq lejn avvenimenti sportivi. Chris Bonnet, ex-Viċi President tal-Malta Football Association u sa ftit jimilu Integrity Officer tal-Assoċjazzjoni tal-Futbol Ewropea il-UEFA, qal li din hija xi ħaġa maħsuba f'abbozz ta' liġi li sar fl-aħħar sentejn minn task force li hu kien parti integrali minnu. Tenna li l-appell tal-Maġistrat u rifless fil-fatt li qed ikunu proposti pieni mill-iktar ħorox. U hemm ċertu aspetti innovattivi wkoll fl-abbozz li ser jiġi preżentat fost affarijiet oħra li min jikkommetti dan ir-reat ma jkunx jista' jingħata sentenza sospiża pereżempju, multi ħorox ħafna viċin ħafna għal dawk illi s-soltu jingħataw fuq ħasil ta' flus, jiġifieri hemm ħafna pieni u ħafna gravi. Il-plejer ta' tim nazzjonali Malti u Hibernians, Clayton Fajilla, qal li mingħajr ma jidħol fil-mertu ta' każi partikolari, il-pieni f'każi bħal dawn għandhom jirriflettu s-serjetà tal-każ. Min jagħmel dawn l-affarijiet għandu jiġi penalizzat u that's ġifieri apparti minn dal-każ f'kollox. Ġifieri kemm xi ħaġa li qiegħda ħażina titpatti għaliha. Clayton Fajilla sostna li la darba wieħed jinżel fil-ground għandu jilgħab biex jirbaħ u qal li mhux skuża id-diskors ta' min jgħid li m'hawnx inċentivi biżżejjed għal plejers Maltin. Dikjarazzjoni li jaqbel magħha l-Avukat Bonnet. Di l-mistoqsija li l-inċentivi hux biżżejjed għal plejers ma tantx nieħu pjaċir biha, ħankun onest. Għax l-aħħar mill-aħħar inti jew korrott jew m'intix. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar ikun l-inċentiv, inti taf illi m'għandekx twettaq atti ta' korruzzjoni la fil-futbol u fl-ebda aspetti ieħor tas-soċjetà. Min-naħa l-oħra, jargumenta Fajilla trid tinqata' l-mentalità li għax plejer ikun ħasbal bil-fors irid ikun ġewwa. Il-kelma li ħafna jużaw il-ground. Illum ġurnata fil-futbol Malti jekk toqgħod tinnota plejer jagħmel żball mal-ewwel jittimbraħ li huwa każ ta' korruzzjoni u mbagħad issib ċertu nies li jisegwu l-futbol high level ġifieri nitkellmu bħal timijiet kbar serja Premiership u La Liga li plejers kbar jagħmlu żbalji banali u daw jgħidulhom għax kulħadd jista' jiżbalja, ġifieri jiżbaljaw plejers kbar minn żbaljax plejer Malti.